Perjodu ibes ferm għal poplu Malti li akkost l-attakki kontinwi mill-għadu sab mezzi biex ikun jista' jistken mill-bombi errieda. Il-ħadd kien jum ta' opportunità għal kulħadd biex idur u jara shelters taħt l-art fil-Belt Valletta, attività li tellat minn Heritage Malta. Fil-post Net News ra kif kienu jqattaw il-ħin tagħhom il-Maltin meta kienu jinżlu fix-shelter fit-tieni gwerra dinjija. Nżilna l-ewwel minn fejn il-konkatedral u tlajna lura minn quddiem il-qorti. Fit-triqitna rajna graffiti mal-ħajt fejn anki ntlemaħ wiċċ Adolf Hitler u anki il-Union Jack. Rajna wkoll kitbiet mal-ħajt tal-ħruġ ta' ismijiet tat-toroq fejn se toħroġ jekk tasal li tgħaddi minn dik it-triq taħt l-art. Stajna wkoll ninnutaw id-distinzjoni bejn dawk li kienu sinjuri u dawk le, bi kmamar taħt l-art bil-madum li juru li din il-kamra kienet tinduża minn dak li kien ta' iż-żmien jissejjaħ tat-tajjeb. Għalaqna il-mawra billi jurewna wkoll iċ-ċisterni forma ta' ġibjun kbir fejn permezz tagħhom kien jinżamm l-ilma u f'attakki twal in-nuqqas ta' ilma ma kienx ikun ta' problema kbira għalkemm il-kol konxi li shelters tal-Belt Valletta kienu jkunu miżawda saruhomhom bl-ammont ta' nies li kienu jinżlu fihom għalkemm mill-għadu.